What's cooking it's tlieta għanna riċetti pjuttost waħda tradizzjonali u l ħorda xi internazzjonali ħamorru naħa tal-Indja. Ekku fil-fatt it-tnejn Mary ħansajru bil-qara ħamra għandna curry vegetarian blats il-chickpeas kif ukoll il-qara ħamra pala curry, blanjin bogies, ukoll għandna il-pasta orjekketti bil-purè tal-qara ħamra u mbagħad it-tlieta ikel Malti. Ikel tradizzjonali Malti. Ekku sammorru għall-froġa tat-tarja hawnhekk inservejta bil-pa. Ma ħamru klaw parmigiano u għanna dawk il-tazzi mimlin bis suffle Malti. Interessanti, biex ikunu jafu eżattament kif isiru dan, jridu jseguna l-programm What's Cooking fuq Net Television fil-Kwarta.